kien dik il-ħabta li Erodi t-Tetrarka sema bil-fama ta' Ġesu. U l-qaddejja tiegħu qalilhom: dan Ġwanni l-Battista, iva hu qam mill-imwiet. U minħabba fekk il-qawwa tal-mirakli qiegħda taħdem fih. Għax Erodi kien arresta lil Ġwanni u qaflu l-ħabs u ħalli hemm minħabba Erodja mart ħuh Filippu. Għax Ġwanni kien jgħidlu: inti lil dik ma tistax iżomma. Rid kieku joqtlu, imma kien jibsa min-nies għax kienu jsommuh bi profeta. Mela wasal jum li fih Erodi għalaq sninu u bint Erodja ħarġet fin-nofs tisfen u għoġbot lil Erodi. Għalhekk weda taħt ġurament li jagħtiha kull ma titolbu. U hi mawija minn omma qaltlu: għatini issa stess ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Is-sultan tnikket, iżda minħabba l-ġurament li ħa u l-mistednin tiegħu ordna li tingħatala u bat jaqta' ras Ġwanni fil-ħabs. U ġiebu rasu fuq platt u tawa li tfajla u din ħadita lill-omma. Imbagħad id-dixxipli tiegħu ġew ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh u marru jagħtu l-aħbar lil Ġesu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. X'ħeġġeġ il-kuraġġ u d-żelu tal-martri. Huma ħabbew lill-Alla u l-verità tiegħu aktar minn ħajjithom stess. Biex wieħed jagħti xhieda għall-verità, b'mod speċjali dik tal-Vanġelu, ħafna drabi irid iħallas prezz għoli. Ejja nieħdu l-profeti. Kollha sofrew abbużi u ħafna minnhom ġew maqtula. Erodi, minkejja li donnu ma kienx ċert għandux joqtol lil Ġwanni jew le, kien bniedem li kellu l-kuxjenza tniġżu. Meta sema bil-fama ta' Ġesu, hu issopona li Ġwanni l-Battista li hu kien qatalu rasu kien reġa' qam mill-imwiet. Sfortunatament, għal Erodi ma rnexxilux jeħles mid-dnub billi ħeles mir-raġel li kien jakkużah bl-istess dnub. Erodi kien raġel dajjef u kien jieħu deċiżjonijiet qawwija fuq affarijiet ħżiena meta fl-istess waqt kien jaf x'inhu tajjeb. Din it-tip ta' attitudni kienet turi djufija u kemm kien beżżieħ. Inti lest li tixed għal Ġesu u għal verità u s-sewwa tiegħu minkejja li dan ifisser jew oppożizzjoni minn dawk ta' madwarek jew li jkollok tħalli xi dnub għażiż għalik u titgħallem tgħix mingħajru? Kemm il-darba l-mulej ġibidlek l-attenzjoni fuq id-dnub tiegħek permezz tal-profeti li hemm fostok illum u inti forsi ħassejt il-kuxjenza tniġżek imma m'għamilt xejn dwarha. Għasfur marbut b'ħabel jew b'ħajta xorta waħda mhux ħieles biex itir. Bl-istess mod, jekk wieħed jibqa' jgħix fid-dnub bla ma jfittex li jinħal minnu, dan id-dnub kbir jew żgħir ser jibqa' jżommu l-sir. Mulej, għatini kuxjenza sensittiva u qawwija ħalli nkun nista' naraf il-ħażen għal dak li hu u nindem mill-mod kif offendejtek. Enni nażel dak li hu tajjeb u nwarrab il-ħażin li hu kontrarju għar-rieda mqazza tiegħek.
u għenni naħdem għal-qdussija tiegħi u tal-oħrajn. Ħalli nkun noġbok f'kollox. Amen.